Mewta oħra fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, it-tmien waħda fl-aħħar sentejn. It-tnejn filgħodu għal ħabta ta' 6:30 raġel ta' nazzjonalità Maltija li għandu 72 sena instab mejjed fiċ-ċella tiegħu fil-ħabs. Il-priġunier ġie identifikat bħala Gianni Attard li kien qed jiskonta sentenza ta' għomru l-ħabs wali kien instab ħati li kien kompliċi fil-qtil makabru ta' Fortunata Spiteri, każ li jmur lura għal Awwissu tal-2001 meta Spiteri ġiet maqtula minn żewġ persuni fi triq modlama li twaslek għall-arb. Gianni Attard kien ammetta li ta' diversi daqqiet ta' stallet f'sidira, f'żaqqa u f'idejha, kif ukoll li żamm lil warden waqt li kienet qed taqla id-daqqiet, b'tali mod li ma settex tiddefendi lilha nnifisha. Hekk kif Novembru tal-2010 beda l-ġuri fil-konfront tiegħu huwa kien ammetta l-akkużi kollha fil-konfront tiegħu li kien il-moħħ wara d-delitt. Ta' dan kien wieħed sentenza ta' għomur il-ħabs. Bil-każ tal-mewt ta' Gianni Attard ġew informati minnu fih il-Pulizija biex jinvestigaw dan il-każ filwaqt li nħatret inkjesta maġisterjali, kif ukoll inkjesta interna. S'issa għadhom ma nataw ebda dettalji dwar x'wassal għal-mewt ta' dan il-priġunier. Fid-dawl ta' dan fis-sqarrija maħruġa mill-kelliem tal-Oppożizzjoni Beppe Fenekadami, il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li dwar kull mewta li seħħet fil-ħabs għandha toħroġ il-verità kollha. Il-Partit Nazzjonalista jinsisti li minkejja l-ħafna kliem sabiħ ta' riforma fil-ħabs, illum fil-faċilità korrettiva għad hemm problema kbira ta' iffullar u nuqqas kbir ta' professjonisti. Il-Partit Nazzjonalista insista li l-Ministru tal-Intern għandu jifhem li għal kull mewta li qed isseħħ fil-ħabs huwa politikament responsabbli u din ir-responsabbiltà għandha tintrefa' minnu fih. L-Oppożizzjoni qalet li se tkompli tagħmel pressjoni sabiex il-ħabs ma jibqax il-post fejn imutu il-priġunieri, iżda jsir post verament ta' riforma għal min jinsab miżmum fih.